fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Klisja f'Malta ida tagħmel it-tifkira tal-Beatu Ignazio Falzon li huwa beatu nisperaw li ma jdur biex ikun ikkolonizzat bħala qaddis. Il-karizma tiegħu partikolarment kienet it-tagħlim kateketiku lin-nies tar-reliġjoni differenti. Speċjalment fi żmienu kienu ħafna protestanti f'Malta u kien jagħmel ix-xandira tal-Vanġelu lil dawn in-nies. Il-karizma tiegħu hija qawwija għaliex anke t-tagħlim għalina, speċjalment kif nisimgħu fil-qari tal-lum, illi il-bniedem ma jgħix biss bil-ħobs imma bit-tagħlim, bil-kelma li toħroġ fuq Alla. Allura ejjew nisimgħu bil-qalb dawn it-kelma ta' Alla tal-lum biex ngħixu mawqudin miegħu fl-imħabba bejnietna. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-quddiesa din nofruha għal Giuseppe, Giolina, Edmondo u Paulin Buġeja. Nitolbu. U Alla li jint waħdek qaddis u mingħajrek ħadd mu tajjeb. Għat-talb tal-Beatu Ignazio Falzon mexxi l-ħajja tagħna biex inkunu noġbuk u ma niċċaħdux mill-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Isimgħu dan intom li tikkalpestaw l-imsejken, intom li jittemmu il-foqra tal-pajjiż u tgħidu meta se jgħaddi l-qamar ġdid ħanbigħu il-qamħ, meta se jgħaddi s-sibt ħanferrew ix-xejr, inċekknu l-efa u nkabbru x-xekel u nqarqu b'miżien falz, nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tiqrieq l-imsejken u nbijaw sal-karfa tal-qamħ. Jiġri f'dak il-jum oraklu ta' Sidi l-Mulej li jiena innizzel ix-xemx f'nofsinhar u ndallam l-ard binar. Għad inbiddel il-festi tagħkom f'jiem ta' Vestu u l-għana kollha tagħkom fi qrib. Illibbes il-ġembejn bl-ixkejjer u nqarwes l-irjuż kollha. Dak il-jum namlu bħal jum ta' Vestu għall-liben il-waħdini u jibqa' sal-aħħar jum ta' mrar. Ara, għad jiġi żmien, oraklu ta' Sidi l-Mulej, meta nibgħat il-ġuħ fl-art. Mhux il-ġuħ tal-ħobs, lanqas l-għaċċa l-ilma, iżda għas-smieħ tal-kelma tal-Mulej. Jibdew iduru minn baħar għal ieħor u jiġġerrew mit-tramuntana għal vant, ifittxu il-kelma tal-Mulej u ma jsibuhiex. Il-kelma tal-Mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ħen dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. B'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek.
Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digrieti tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija d-digrieti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Ara kif jiena mxenna għal proċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek agħtini l-ħajja. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobż biex jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu, dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatt għandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u midibbin u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu. U d-disċipli tiegħu meta raw dan il-Fariżew qalu lid-disċiplu: għaliex xikol mal-pubblikani u l-midibbin li mgħallem tagħkom? U samaħħom u qal: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Mela morru tagħmlu x'jiġifieri ħnina rrid u mhux sakrifiċċju għax mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-mitinbin. Il-kelma tal-mulej. Aħna għandna kant sabiħ fil-Knisja. Il-kelma tiegħek hija ħajja u verament hija ħajja. Jekk smajna tajjeb il-qari tal-lum, il-profeta Amos qisu qed jitkellem lilna llum. U x'kien jgħid il-poplu tiegħu? U x'jgħidilna llum il-kelma tal-mulej? Jgħidilna li fit-taħbit kollu tagħna għandu jkun hemm prijorità. Li l-ewwel impoġġu it-tagħlim ta' Alla, il-kelma tiegħu biex l-affarijiet l-oħra li nagħmlu kemm dawk reliġjużi bħal devozzjonijiet, bħal talb u bħal ħafna affarijiet oħra u kemm ukoll il-ħajja normali tagħna illi kollox irid ikun imdawwal bl-imħabba ta' Alla bil-kelma tiegħu. Tlabna fl-imkien diġà bis-salm il-bniedem ma jgħix biss bil-ħobż imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U hawnhekk jgħidilna illi it-taħbit żejjed li nagħmlu għall-ħajja tagħna jekk ma jkunx imdawwal bil-kelma t'Alla, bl-erf t'Alla, bis-sapjenza t'Alla, nitolfu kollox. U llum mhux hekk ngħidu il-soċjetà tilfet il-valuri. Veru, għaliex flok ma poġġajna l-ewwel lil Alla biex imbagħad l-affarijiet l-oħra ikunu iżba u aħjar, poġġajna ix-xogħol, il-flus, l-egoiżmu u l-bqija. Dawn huma li tlifna il-valuri. U l-profeti fl-Antik Testament u llum permezz tal-Knisja, speċjalment bit-tagħlim tal-Papa u tal-isfijiet tagħna li jinsistu ħafna fuq it-tagħlim nisrani li għandna bżonn. Għax mhux biżżejjed niġu l-Knisja li hija ħaġa sabiħa,
imma is-smieħ tal-kelma ta' Alla waqt il-qudiesa għandna ikollna attenzjoni iktar qawwija. X'ismajna qabel il-Vanġelu? Ejja għandi intom li tinsabu imħabtin u mtaqlin. U min minna mhux imtaqqal, min minna mhuwiex imwerwer fil-futur, mhumiex minna dan il-biżat li għandna fil-ħajja, u ġieti jgħidilna ejja għandi u jien inserraħkom. Ma jsolvilniex il-problemi, imma jagħtina l-kuraġġ li ngħixu s-sitwazzjoni tagħna b'mod seren. Anke quddiem il-mart terminali, anke quddiem problemi kbar. Għaliex? Għax il-fidi tagħna li mħabba Alla li tkun fl-ewwel post tagħtina l-kuraġġ li ngħixu dik is-sitwazzjoni ta' kuljum. Għalhekk eżeż ħbieb, il-qudiesa ta' kuljum trid tenna ngħixu aħjar il-ħajja tagħna billi nkunu mdawlin bil-kelma tiegħu għax aħna għandna bżonn iktar il-kelma t'Alla mill-ħobż ta' kuljum. Ejjew nafdaw fil-mulej kif bdejna l-ġurnata għat-tagħlim tiegħu biex inkomplu l-ġurnata li nkunu mdawlin bit-tagħlim ta' Ġesu. Ħuti eżjes, aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-Bijatu Nazju Falzon mimlijin fidi b'imħabba ta' Alla tagħna nitolbuh bl-umiltà u ngħidulu għamilna għad-disin għax int qaddis. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Għall-insara sabiex fuq l-eżempju tal-Bijatu Nazju Falzon iħabirku jinaqdu fil-Knisja waħda taħt raj wieħed nitolbu. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Għal-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu il-valuri nsara li ħaduhom il-prijorità fuq kull valur ieħor ħalli jsawru l-identità Maltija nitolbu. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Għal-foqra sabiex isibu fosthom bħalma sabu l-Bijatu Nazju min jgħinhom u jfarraġhom nitolbu. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Għal-benefatturi ta' dan is-santwarju, għal-morda u għal dawk li jduru bihom biex f'kull servizz li nagħtu npoġġu l-ewwel il-kelma t'Alla ħalli s-servizz tagħna ta' mħabba ikun iktar qawwi nitolbu. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Għalina hawnhekk li niċċelebraw din il-qudiesa biex inkunu bil-kelma u bl-eżempju ħabbara u xhieda ta' Kristu ma' ħutna il-barranin nitolbu. Għamilna għad-disin għax int qaddis. Ir-resqu wkoll it-tal personali tagħna. Il-għamu lej dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-Bijatu Nazju Falzon watina li dan maħutna internulek għal dejjem l-innu ta' tifħir u karatter ħaj bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobż li għedin nofrulek frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobż tal-ħajja. Bierek Alla għal-dejjem. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-immit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna id-bnedmin. Bierek Alla għal-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xogħol tar-ruħ. Birek Alla għaddejjem. Tolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalbu lejn il-idejk, is-sakrifiċċju għat-tifru l-glorja ta' Jesù, għati tritana u tal-pensamma sa' kollha. U Alla tista' kollox, għamel l-offerta li biċ-ċokon tagħna qegħdin nagħmlulek tkun ġoġbok tila quddiemek fġieħ il-Bijatu Nazju Falzon u s-saffina fil-ġisem u r-ruħ bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġit tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħar bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int tħeġġiġna bl-eżempju sabiħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina u jseħħ għal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġu l-qaddisi infaħruk u ferbi intennulek Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-artum li hemm glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet. Imbierek li ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Addes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejrinata biex mirraj ħibati ħal ħobs rat il-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej. Xandu bil-fer għaw mettijek, nistennek sama diġi bil-glorja. Għalek, aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għaxoġbuk tilana għawlu dimek biex naħduk. U mitċokontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna b'ġisewijiet li inna nirdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-poplu l-Istrani kollu. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Giolina, Edmond u Paulin Buġejja li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll li tolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Marra Marija, San Giuseppe, l-Apostli, il-Bijatu Nazju Falzon u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsabħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Sant Agustin x'inifisser it-talba
tal-missierna jgħidilna hekk li x'ħin ngħidu għatina l-ħobżna ta' kuljum ma jfissirx il-ħobż materjali biss, anzi dak l-ikel li hija l-kelma ta' Alla. Allura meta ngħidu għatina ħobżna, għatina il-kelma ta' mħabba tiegħek biex iddawlelna kolazzjoni kull ħsieb tagħna. U għalhekk nitolbu kif għallimna. Missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha frak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħal ma naħfru min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-ġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieба u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, l-għet l-apostli tiegħek inħalilkom istem, natikom istem tiegħek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Kristja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu u dan il-kalċi li se nitqarbu bihom ikun jisfewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tnaħħi danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier Liben u l-Ispiritu Santi. Nitolbu, aħna u natu ġieħ l-Bijat u Nazju Falzon fit-tifkira ta' daħla tiegħu fis-sema, insaħħaħtna mulej din it-qarbina mqazza. Għamel li niġu ngawduk għal dejjem il-ġid li bi grazzja tiegħek sa minn issa tajtna l-ħajr tiegħu bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Sant. Morru u għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.